Orbital phase initiated. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fire għaw jivġiħ il-bambin. Eżad bull jolqotni. Abort orbital phase initiated. Ekka ħja sarraħt li rasi għall-inqas. Dan xinu, ara l-lum ninsabu fraħal fejn fi żmien kienu jużaw bħala taħriġ. Ivax, l-RAF, il-Royal Armed Forces u anke il-Royal Navy l-Ingliżi biex niftehmu, kienu jużaw diversi bnadi madwar Malta sabiex iservi ta' taħriġ għas-soldati. Għawek, fil-fatt, kienu ħafru qadira l-Ingliżi u poġġew 4 ġebli kbar tal-konkrit sabiex iservu ta' mira. Allura fuqhom kienu jpoġġu diversi oġġetti tal-metall. U s-soldati jieħdu l-mira u jippruvaw jisparaw għal fuqhom. Jekk wieħed jiġi hawnhekk mill-ġebel tal-madwar, jista' jinnota wkoll li hawn diversi munizzjoni mwaħla ġol-blat ta' dawk is-soldati li ma tantx kellhom mira tajba msiken. Nalla ma jkun għaddej ħadd minn hawn, għax ħa ngħidilkom jespeċċaltulu l-baħar. U minsi, morsibu mbagħad. Nalla kien dat taħriġ biex niftehmu għaliex da kollu serva għat-tieni gwerra dinjija. Għax bis-saħħa hekk. Rnexxilna nelbu lill-għadu tagħna, kellna mira tajba bis-saħħa tat-taħriġ tal-Ingliżi. U jekk wieħed jimxi aktar il-ġewwa, eżattament fil-ponta, wieħed jista' jara jekk iħares sew mill-għoli forma ta' ċirkutont, qisu kumpass, li kien iservi biex wieħed isib id-direzzjoni. Għaliex il-kumpass qed iħares lejn it-tramuntana, in-nord. Iġifieri jekk xi ħadd minnkom xi darba jintelef, jidħol fil-mappa ta' Malta, isib il-ponta ta' dan ir-raħal u jaf li jekk ikollu l-vista tajba u jara dal-kumpass. Isib it-tramuntana, in-nord u jkun jaf fejn jgħid. Ejsa, intbaħtu fejn ġejna, ninsabu ġewwa r-raħal tal-qawra ħa naraw xi joffrilna. Ara bissa ħanerġa' nitlaq. Orbital phase initiated. Ir-raħal tal-qawra fi żmien kien art braba għammiela disabitata, minsija fin-naħa ta' fuq ta' Malta. Ftit din l-art bdiet tiġi żviluppata minħabba l-isbuħija li hija kienet tħaddan. Il-bini f'dan ir-raħal meta tila f'daqqa u b'mod maġġel għall-aħħar fi żminijiet pjuttost reċenti. Dan jiġdu it-tip ta' bini li wieħed jista' jsib, b'numru kbir ta' appartamenti u djar żgħar li xejn ma jagħtux jifhem li saru b'xi pjan strateġiku jew regolatur bil-għan li nkabbru l-industrija tat-turiżmu f'pajjiżna. Għal dan il-għan f'dan ir-raħal ibnew ukoll numru kbir ta' lukandi, speċjalment madwar ix-xatt li jagħmlu lir-raħal tal-qawra mekka turistika. Il-qawra li fih danu jħaddan ukoll ir-raħal bis-switu ta' Buġibba huwa magħruf għan numru kbir ta' turisti li jilqa' kemm għal tajl tas-sajf kif ukoll matul is-sena.
Numru kbir ta' nies minn barra mixtutna isibu dan ir-raħal ideali sabiex fih ikunu jistgħu jgħixu. Aktarx minħabba l-fatt li l-kirja ta' appartament jew dar hija kemm xejn aktar baxxa minn postijiet oħra f'Malta. Diversi studenti barranin jiġu f'dan ir-raħal bilan li jitalmu l-Ingliż u bekk ikollhom passaport biex jimirħu f'pajjiżi oħra għal xogħol diċenti. Oħrajn sabu fil-Awra il-post ideali fejn jgħixu u tefgħu l-ankri f'pajjiżna minħabba li forsi sabu xogħol stabbli. Meta l-Awra saret parroċċa, hija ġabret magħha il-parti ta' Buġibba li tibda minn niżla tal-Knisja ta' San Pawl tal-Ġejjeġ. Minn post ta' villeġġatura beda jiġi wieħed residenzjali u għalhekk inħasset il-tieġa li ssir parroċċa propju fis-sena 2004. Għaldaqstant, l-ewwel statistika ta' popolazzjoni fil-Awra hija pjuttost riċenti, fl-2005, bin-numru jkun ta' 7,080 ruħ. Dan l-ammont, skont l-aħħar statistika misjuba, irdoppja fin-numru biex illum il-Awra jħaddan madwar 13,678 persuna. Tħobb ħaġa u tobgħod oħra ħejjos. Imma tiġi tajt li hawnhekk ġewwa l-Awra u Buġibba ma kienx hawn pjan strateġiku għall-bini, issa qed tajt dawa fi knisja. Mela aħna xi darba għamilna xi ħaġa u Malta mingħajr ma kellna pjan strateġiku min jismana, u ħallina triċ. It-turiżmu huwa importanti ħafna għalina, għall-ekonomija ta' pajjiżna, mingħajru ma nagħmlu xejn. Ara kemm batejna fil-pandemija minħabba dil-problema tat-turiżmu. U kemm kien hawn nies li spiċċaw bla xogħol. Il-Awra u Buġibba huma żewġ tirħula li ma nistgħux nifirdu minn xulxin u jaqgħu taħt idejn il-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar li bejnietna ħanajdilkom ma nafx kif il-aħħa hemm dawn l-irħula kollha li għandu fih danu u kif iservuh il-finanzi anke biex iżomm hawnhekk biss dat-turisti kollha u kol kedda aħseb wara. Imma ma rridx nistema' daqshekk negattiv. L-isem Awra minn fejn ġie? Awra tfisser xi ħaġa għat-tont. Tonda. Bħal meta l-bidwi iqawwar is-siġra, jagħmel forma tonda fil-ħamrija madwar is-siġra sabiex l-ilma jinġema' fiha. U bekk is-siġra ikollha n-nutrienti meħtieġa. Issa x'għandha tont l-Awra ma nafx ngħidilkom għax ma narax l għandha forma tonda. Forsi dak il-kumpass li rajtu ftit ilu jista' jkun. Skont il-kittib Annibale Preka jgħid li id-daħla tal-Awra għandha il-forma ta' anfiteatru. Dak it-teatru Grek li għandu forma pjuttost ittundjata. Bil-palk ġeneralment naħat isfel, bil-platea imdawra miegħu imtarġa l fuq fejn jassistu n-nies. Huwa jgħid li din il-forma tinsab fil-ħanek tal-Awra. Issa ma nafx forsi dal-ħanek tal-Awra jista' jkun biżmien xjaħ u ttikillu. Forsi darba kien għat-tont, jien ma narax hekk. Hemm min jgħid ukoll li San Pawl żbarka propju hawn f'dal-ħanek tal-Awra. Għaliex kulħadd rid jgħid li laqa lil San Pawl għall-ewwel darba fih danu, ħalli għalina biex inħabtu fuq sidilna r-reliġjoni u ngħidu li aħna konna l-ewwel li rajna lil San Pawl. Jgħidu wkoll li hawn isfel taħt il-baħar għataw xi fdalijiet tax-xini li ġibih San Pawl. Issa niġi xi darba, nilbes tabu għad-das u ninżel forsi naraħ jiena wkoll. Jekk fadal xi biċċa minn 2000 sena ilu law, naraw. Kollox jista' jkun, nipprova esperjenza sabiħa. Le, jekk hawn xi ħadd irid jiġi miegħi, kuntattjawni. Ir-raħal tal-Awra, għalkemm ma kienx abitat fi żminijiet tal-passat, xorta waħda jħaddan storja li tmur lura għal perjodu twil fil-ġrajja tal-Gżejjer Maltin. Dan jiġdu tempju misjub ġewwa Buġibba, tempju megalitiku viċin ħafna tal-kosta, eżattament bejn il-ponta ta' Buġibba u l-ponta tal-Awra. Dan it-tempju preistoriku aktarx l-imbena fi żmien magħruf bħala il-fażi Tarxien, imsemmi għat-tempji tar-raħal Tarxien, bejn il-perjodu 3150 sa snin 2500 qabel Kristu.
ftit wara il-fażi Saflini. Il-tempju misjub huwa pjuttost żgħir ikkumparat ma' tempji simili misjuba f'pajjiżna u partit minnu għadhom viżibbli sal-lum. Il-tempju Buġibba kien misjub mill-arkeologu Sir Temi Zammit fis-snin 20 meta ra xi ħaġar falqa viċin il-ponta tal-Awra. Aktar tard, dawn il-fdalijiet ġew skavati minn L.J. Upton, eżattament fit-23 ta' Mejju tal-1929. Iżda ma nstab xejn minn barra l-ġebel megalitku, bil-ħsieb li x'aktarx il-bini ġie mwaqqa u nġarr għal xi tip ta' kostruzzjoni. Aktar tard, fis-snin 50, saru xi skavi sabiex jiġi determinat iż-żmien ta' dan it-tempju u nkixfet bħal hija fl-istess salqa fejn taħta kien hemm mirdum xi ġebel maħdum u mnaqqax, flimkien mgħad kbir ta' fuħħar ta' żmien il-ħaġar. Fost dan il-ġebel imnaqqax insibu ġebla kbira li aktarx kienet isservi ta' altar u ġebla oħra rettangolari bis-simboli reliġjużi tal-ħut imnaqxa fuq żewġ naħat. Illum dawn il-ġebliet jinsabu fil-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija fil-Belt Valletta. Wieħed għadu jista' jara l-fdalijiet misjuba minn dan it-tempju jekk jiġi hawn f'Buġibba fid-daħla tal-lukanda li bniet propju madwaru. Dan tafu xi jfisser li l-Awra għalkemm ma kellux nies joqogħdu fih xorta waħda kien hawn popolazzjoni viċin tiegħu. Ma naħsibx li ħajibnu tempju u djar tagħhom ma jkunux viċin tiegħu, jibnu tempju propju fil-ponta tal-Awra u joqogħdu jimxu kilometri sabiex jaslu għalih u jitolbu ftit. Għalkemm qabel insomma mixja kienu jgustaw hekk mixja fil-kampanja l-kwiet sabiex jgħaddu ftit tal-ħin. Illum min irrid il-kampanja aħjar ma jersaqx law. Għalkemm fil-Awra ma kien hawnx daqshekk bini, xorta waħda kellu l-importanza strateġika fejn jidħol il-bini u l-kostruzzjoni. Għalfejn? Għaliex il-Awra jinsab propju mal-kosta, eżattament fil-ponta. Allura kien post strateġiku għad-difiża ta' pajjiżna. Tafu kemm il-attakk kellna mingħand l-edewwa tagħna sabiex jippruvaw jieħdu dil-gżira ċkejkna tagħna, kulħadd jgħira lina. U tafu kemm stinkaw il-kavallieri sabiex jipproteġuna minn dawn l-edewwa u kemm il-binja bnew għad-diviża tagħna. Anki hawn f'Buġibba jew il-Awra inbnew ukoll postijiet, binjiet għad-diviża ta' pajjiżna. Fosthom insibu batterija msemmija il-batterija ta' Buġibba jew inkella magħrufa bħala batterija ta' Bileben. Propja l-isem huwa Elbene li hija kisra aktarx Latina li tfisser it-tajjeb. Nafuha bit-Taljan, iżda mbagħad aħna dawwarniha kif nafu aħna, kif iddurilna Bileben. Din il-binja, il-batterija imbniet fis-seklu 18 bħala parti mill-proġett ta' difiża kostali ta' Malta. Id-data preċiża ma nafuhiex. Aktar x'ibniet bejn l-1715-16, iżda min jgħid ukoll li bdiet aktar tard bejn l-1747 u 84. Li nafu żgur li dil-batterija imbniet wara il-bini ieħor li kien magħmul għal din ir-raġuni li jinsab il-viċinanzi fosthom it-torri magħruf ta' Winjakur f'San Pawl il-Baħar u anki it-torri u l-batterija tal-Awra. Għall-inqas dawk għadhom fuq saqajhom, mhux bħal dil-batterija, ma fadlna xejn minnha. Kif kienet eżatti ma nafux, aktarx li kien hawn pjattaforma, forma ittundjata li fuqha kien ikun hawn l-armamenti. B'kamra warajha għall-osservazzjoni, imdawra b'foss sabiex ikun mimli bl-ilma u l-għadu ma jkunx jista' jilħaq kif ġipu laħaq. Illum kif għadd ma fadlna xejn ħlief partit mill-foss li għadu viżibbli. Issa għajdulhom fuq it-torri tal-Awra. Għall-inqas dak b'xi mod jew ieħor għadu wieqaf, ma nafx kemm fadallu wisq bejnietna.
It-torri tal-Qawra, magħruf ukoll bħala t-torri ta' Ras il-Qawra jew t-torri ta' Fraben, huwa wieħed mit-torrijiet mibnija taħt il-Gran Mastru Laskaris. Dan it-torri ta' osservazzjoni nbena fis-seklu 17 biex xogħol jitlesta fl-1638, aktarx fuq il-lok jew viċin ta' binja ta' osservazzjoni oħra li kienet mullura għal żmien medjevali. Aktar tard, mal-inbena t-torri tal-Allis u l-bini kostali ieħor assoċjati mal-Gran Mastru Deredin, dan it-torri tal-Qawra beda jservi bħala parti mill-linja ta' komunikazzjoni bejn il-gżira ta' Għawdex u l-Belt Valletta. Fl-1715, sabiex ikollu sistema difensiva aktar b'saħħitha, ġie deċiż li tinbena batterija madwaru forma ta' nofs ċirku, bl-artillerija impoġġija fuq pjattaforma minn fuq parapet żgħir li jċirkonda. Sistema msejħa An Barbett. Flimkien ma' dal-bini kien hemm żewġ tikmamar u redan, ħajt forma ta' V bl-entratura prinċipali li wieħed għadu jista' jara sal-lum imtaqba bl-isparar li laqtu b'żmien. Din il-batterija ġiet użata wkoll għad-diviża ta' Malta fit-tieni Gwerra Dinjija. Ma' żmien dan il-bini sofra ħafna ħsarat, speċjalment bis-siment li nkesa bih. Magħmul minn ħsieb li kompla jħassar il-ġebel eżistenti. Illum dan it-torri u batterija inbidlu f'restorant. Għalkemm l-istat tagħhom mhuwiex wieħed feliċi. Nittamaw li bini storiku ta' din ix-xorta jiġi ndukrat kif inhu xieraq qabel mal-baħar u żmien itemmuh. We got the future burning the past, good and the bad, making it last. We are what I want and I want what I already got. When you come through the room. Lejja ħasa taqtawx qalbkom janista fej diżajra kollox jitranġa u jiġi f'postu biżmien. Nispera l-mhux wishful thinking. Ejja ngħaddu l-parti reliġjuża tar-raħal. Ninsabu quddiem il-Knisja Parrokjali tal-Qawra, dik iddedikata lil San Franġis d'Assisi. Ħafna minnkom tafu min kien dal-qaddis li kien qani bin-negozju ta' drab ta' missieru ta' kollox il-foqra u spiċċa anka hu jgħix ħajja ta' faqar. Huwa wkoll waqqaf ordni reliġjuża f'ismu, il-Franġiskani. X'għandu x'jaqsam da kollu mal-parroċċa. Kien il-15 ta' Settembru tal-1986 waqt kapitlu provinċjali ordinarju tal-Ordni Franġiskana meta ġie approvat proġett ambizzjuż ta' bini ta' knisja, ċentru pastorali u anki kuvent għall-istess patrijiet tal-ordni minħabba li l-komunità fl-Inħawi li dejjem tikber. U allura tqabbad il-perit Richard England sabiex jiddiżinja il-pjanti ta' dal-proġett. Dar il-29 ta' Wissu tal-1993 tpoġġiet l-ewwel ġebla tal-Knisja. Fuq l-art hemm semmija il-klawsura ta' Ġummejnu. Ġifieri aktarx tas-sorijiet kienet l-art, u bej sorijiet u patrijiet jiftehmu żgur, m'għandniex dubju. Ma tantx damet biex tinfetaħ għall-pubbliku. U fil-11 ta' Wissu tal-1999 l-Arċisqof Giuseppe Merċieqa ikkonsagrat l-Knisja u anki l-altar tagħha. Ħaġa differenti li wieħed jista' jinnota malli jidħol fil-Knisja huwa t-titular tagħha. Għaliex mhux bħal knejjes oħra ta' San Franġisk bid-dedika tal-Knisja, iżda ta' kurċifiss maħdum mill-iskultur Vincent Tapap meta kellu 90 sena. Murajt li ta' 90 sena naħdem skultura għandi xorti nkun niflaħ ngħid ammen. Dan sar ukoll fis-sena 1999 biex imbagħad 3 snin wara fl-2002 inġibu żewġ skulturi maħduma mill-bronz mill-iskultur Anton Aġus, waħda ta' San Franġisk u l-oħra ta' Santa Clara li kienet il-mara li segwiet lil San Franġisk f'dil-mixja reliġjuża tiegħu u waqfet ukoll ordni reliġjuża b'isimha, is-Sorijiet Klarissi, biex xieraq li jsibulhom post f'dil-Knisja. Ta' min jgħid li l-8 ta' Diċembru tal-2004 dil-Knisja ingħatat it-titlu ta' parroċċa awtonoma. L-ewwel kappellan tagħha kien Patri George Zammit. Knisja magħrufa fl-Inħawi hija dik ta' San Pawl ta' Ħġejjeġ. Mhuwiex magħruf meta din il-knisja seta' tinbniet, aktarx bejn is-seklu 15 jew 16.
L-ewwel dokument misjub li fiha tissemma din il-Knisja huwa dak ta' Jean Quentin fl-1536 u aktar tard fir-rapport ta' vista li ħalla Monsinjur Pietru Dusina fl-1575 fejn jgħid li kienet din il-Knisja li tat l-isem għal Bajja ta' San Pawl u r-raħal viċin tiegħu. Din il-Knisja ta' San Pawl tissemma kemm il-darba f'kitbiet oħra, l-aktar għat-tliet pitturi antiki Pawlini li hija tħaddan. Dik tan-nawfraġġju, il-miraklu tal-lifa u l-fejqan tal-morda minn San Pawl. Adolf de Wynjakour, li kien Gran Mastru ta' Malta, kellu imħabba kbira lejn il-kult Pawlin li huma qilhom sew f'pajjiżu fi Franza u ra kif għamel sabiex ikompli jkabbar dan il-kult ġewwa pajjiżna, anki biex ikompli jinħabb mal-Maltin. F'Kunsil tal-Ordni tal-1609 ġiet deċiż li minħabba l-proġett kostali ta' diviża l-aħjar punt li fih jista' jinbena it-torri kemm miflok il-Knisja eżistenti ta' San Pawl. Għaldaqstant il-Knisja antika kellha tinħatt biex minflokha jinbena it-torri ta' San Pawl il-Baħar. Madankollu xorta waħda sabu lok xieraq fejn jibnu Knisja ġdida bl-istess dedika għal San Pawl kif fil-faġġara. Il-Knisja l-ġdida aktarx fuq il-pjanti ta' Vittorio Cassar, it-tifel tal-magħruf Ġilormu Cassar, tlestiet u tbirket mill-Isqof Baldassare Kaljaris fit-3 ta' Mejju tal-1617. Fiha ġew impittra 3 pitturi fuq dawk oriġinali, aktarx minn student tal-pittur Caravaggio, għalkemm wieħed ma jistax jgħid b'ċertezza min kien. Iżda l-Knisja kellha xortija ħażina għaliex reġgħet waqgħet fi żmien il-gwerra bil-bombi tal-għadu. It-3 kwadri ġew salvati iżda sofrew danni kbar. L-aktar il-kwadru titolari li fih jidhru qalb il-folla il-Gran Mastru Wynjakour u l-istess pittur. Il-Knisja reġgħet ġiet mibnija mill-Gvern fuq l-istess pjanti ta' dik preċedenti. Ara vera meta tkun beżżur kollox ħażin jiġik veru? Peress li Knisja Pawlina waqgħet, in-nies taż-żona rridu jaraw x'sa jagħmlu biex jaqdu d-dmirijiet spiritwali tagħhom. U allura marru biħnina jitolbu l-Patrijiet Franġiskani sabiex isibu x'imkien fejn fih jistgħu jiċċelebraw l-quddies. Għall-ewwel sabu remissa ċkejkna, poġġew altar u hemm bdew jiċċelebraw din iċ-ċelebrazzjoni tar-riti tal-quddiesa. Imbagħad aktar tard inkisbet art li fuqha setgħu jibnu din Knisja ġdida. Dil-art inkisbet fl-1955 u beda l-bini tal-Knisja. B'sala kbira mhux ħażin, saqaf maqsum fit-3 u kampnar eżattament fuq il-bib prinċipali tal-Knisja, fuq il-pjanti tal-Perit Mikallef. It-titular jurina lil San Massimiliano Kolbe li għalih ukoll hija ddedikata dil-Knisja. Fit-18 ta' Wissu tal-1965 ġiet inaugurata dil-Knisja ġdida, sabiex fit-18 ta' Wissu tal-1979 ġiet ikkonsagrata mill-Arċisqof Giuseppe Merċieqa. Issa skużawni, ħanħallikom, ħalli mmur sal-pjazza ta' Buġibba. Insib forsi xi ħaġa x'niekol u ntefa' fuq il-bank pax-xut. Għadni ma kilċejja ħas breakfast ma' ħadd u għandi żaqqi taf xi tgur. Imma qabel ma ninsewx nieħdu l-istessu tal-okkażjoni x'taħsbu. Mir-raħal tal-qawra għar-raħal li jmiss.